Il-Gvern ta' Roberta Bela tajjar xejn anqas minn 120,000 euro biex ħallas lil David Walliams tal-preżentazzjoni tiegħu matul il-Malta Film Awards sentejn ilu. Dan ġie żvelat mill-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia kif din iċ-ċifra ħarġet wara li l-Kummissarju għad-Data Protection iddeċieda favur li jkun magħruf kemm tħallas il-preżentatur u komiku Brittaniku bil-Kummissjoni tal-Films topponi. Tali konklużjoni waslet l-argument ta' qudiem il-Qorti Ċivili bl-imħallef Wenzu Mintoff ixejjel l-appell tal-Kummissjoni wardna biex l-informazzjoni tiġi żvelata. 120,000 euro ta' serħata waħda mħallas minn but il-poplu Malti u għawċi ċifra li għal xi raġuni l-Kummissjoni tal-Films u l-Ministru Clayton Bartolo ilhom sentejn jaħarbu milli jagħmluha pubblika. Sa tnejn wara nofsinhar stess il-Ministru kien għadu anke qed jaħrab milli jiżvela kemm ġie jiswa l-Mediterrani Film Festival organizzat is-sajf li għadda l-istess kif għal xhur sħaħ ħeba din in-nefqa għal preżentazzjoni tal-Film Awards. Timux l-ewwel darba li l-Kummissjoni għall-Films flimkien mal-Kummissarju nnifsu Johan Grek spiċċaw fl-aħbarijiet għal raġunijiet xejn pjaċevoli. Fost oħrajn li l-paġna tal-midja soċjali ilha xhur sħaħ hekt. Sal-ġurnata tal-lum, waqt li l-NAO preżentament qed tinvestiga n-nefqa eżorbitanti ta' mijiet ta' miljuni ta' euro mill-Kummissjoni infisha. Intant jingħad illi il-Malta Film Week ġie jiswa lill-poplu 1.3 miljun euro. Minn dawn il-flus, kif spjegat il-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia, sissa nafu kemm swaw is-servizzi ta' David Walliams. U allura qed irid jiġi ċarat fejn marru l-qbija tal-flus li l-Gvern tajjar f'dik il-ġimgħa partikolari.